Hello, Sur Kummissarju, Frank Sajla qiegħed live fuq Net Television. Xtaqt insaqsik x'passi ħadd inti bħala Kummissarju tal-Pulizija wara dak li għadu kemm ġie żvelat fil-blog tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Dal-moment m'għandi ebda kummenti x'nagħmel. Kulħadd qed jistenna reazzjoni minn naħa tiegħek li inti s'issa nies qed jistennew tgħidilna x'azzjoni ħadd. Tgħidilna li m'għandekx kummenti x'tagħmel. F'mument daqshekk serju, Sur Kummissarju. Nirringrazzjak. M'għandek xejn x'tgħidilna. Nirringrazzjak. Assolutament xejn wara dak li ħareġ fil-blog tal-ġurnalista xejn tikkummenta, jiġbaq azzjoni ma ħadd. Għadek ma ħadx azzjoni. Qed nifhem li ma ħadx azzjoni. Qed nifhem li injorajtu dal-każ, Sur Kummissarju. Kummenti x'nagħmel. Qed nifhem li dal-każ għalik mhux importanti. ċatajtilek ir-risposta. Ekku, qed tikkonferma li dal-każ mhux importanti tant li m'għandekx kummenti x'tgħaddi. M'għandix kummenti x'ngħaddi. Assolutament xejn. Mhux importanti għalik dal-każ, ma jixxokjakx dal-każ. Dak kien il-Kummissarju tal-Pulizija, Sinjuri, li kif smajtu, pajjiża bħalissa mixaw li b'dak li qalet il-ġurnalista Defni Caruana Galizja fejn tat il-fatti u qalet indikat il-post u qalet li ġotta li sejf hemm dawn il-dokumenti. U il-Kummissarju tal-Pulizija li għadna kemm ċempilnilu live waqt dan il-programm għalinna li m'għandu xejn kummenti x'jgħaddi dwar dan il-każ li kulħadd ixxokjat dwar. Mhux tal-jek tal-li wkoll awguralna il-lejl it-tajjeb. Biex wieħed nifhem ukoll li l-Kummissarju tal-Pulizija dalwaqt issa jmur jorqod u jinjora totalment mill-ġdid dan il-każ li Malta kollha qiegħda titkellem.